L-għeluq tal-Park tal-Familja f'Marsaskala minn barra l-impatt negattiv għal-familji ta' Marsaskala stess u l-ħwienet u ristoranti tal-lokal ġab miegħu wkoll diżappunt kbir għar-residenti tan-naħa t'isfel ta' Malta li tilfu post ta' rekreazzjoni u divertiment li tant kienu jfittxu. Ħadna r-reazzjoni tal-kunsillieri tal-Partit Nazzjonalista minn 3 lokalitajiet qrib dan il-park, jiġifieri Ħaż-Żabbar, iż-Żejtun u x-Xajra. Fuq fomhom reazzjoni waħda ta' diżappunt li residenti tal-lokalitajiet tagħhom tilfu post li fih kienu jqattaw ħin ta' kwalità ma' wliedhom. Mary Borġ, kunsilliera tax-Xajra tgħidilna li l-għeluq tal-park ħalla vojt kbir u residenti ma jistgħux jifhmu kif il-park u ta' periklu għalihom u mhux għal ħaddiema. Ma nistgħux nifhmu aħna għaliex ma jistax jiġi miftuħ għall pubbliku meta jiena stess intqajt u tkellimt ma' nies li jaħdmu hemm u bl-istess reazzjoni għaliex aħna qegħdin naħdmu hawn. Meta ġie meqjus li huwa periklu għal residenti għan-nies biex iżuruh, meta l-ħaddiema qegħdin jaħdmu hemm ġew. In-nies qegħdin b'mistoqsija fuq fomhom għaliex aħna qegħdin barra meta jista' jiġi miftuħ għall pubbliku. Il-Kunsillier taż-Żejtun Raymond Karwana ma jemminx li l-park ingħalaq minħabba l-emissjonijiet ta' gass, fl-opinjoni tiegħu ir-raġuni oħra. Għalija sar inġustament. M'hemmx flus allokati għal dan il-park. Issa jiena jiddispjaċini ħafna għal dawk il-familji illi kienu ikollhom it-tfal illi rridu jmorru jagħmlu l-ħin tagħhom ġo dan il-park. Ġifieri din hija skuża min-naħa tal-Gvern illi għalaq dan il-park, mhux veru li minħabba l-emissjonijiet li hemm, però jiena qed nagħmel suġġeriment illi dan il-park jerġa' jinfetaħ malajr kemm jista' jkun għaliex bħalma il-Gvern alloka ħaddiema għal ġod dipartimenti għandu fejn alloka għal dan il-park. L-unika ħaġa li kellna ġurnata tas-sawt illi llum il-ġurnata huwa magħluq. Bad jiddispjaċini jiena. Lanqas għal Joseph Buttigieg, kunsillier ta' Ħaż-Żabbar, ma tagħmel sens din ir-raġuni. Il-Żabbarin ħassew li nara hemmu għax kellhom żwaq fejn jmorru bit-tfal. Aw issa m'għandniex wieħed imur. Qatt m'għandniex issa, ġifieri qed jinħasbu. Qed jaffettwa lill-ċittadini l-kull mhux ħażin, mhux forsi. Issa jiena li jgħidu għax kien hemmhekk u ħereġ mbagħad jgħidu li mhux veru, allura jista' jkun forsi kien hemm xi skop ieħor wara ma nafsu. Sissa l-Gvern minkejja li kkummissjona rapport u qal li se jiftaħ il-park wara li jimplementa r-rakkomandazzjonijiet li saru għadu ma jridx jgħid meta dan il-park tal-familja se jerġa' jinfetaħ.